Sakemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, fil-Parlament, jirnexxielu jkollu il-maġġoranza tal-voti biex inkunu nistgħu ngħaddu l-liġijiet tagħna, il-programmi tagħna, il-baġit tagħna, allura mhux għandna dritt imma għandna d-dover. Jiena determinat il inkompli nagħmel hekk fl-aħjar interess ta' pajjiżna. Ġie akkużat persuna b'xi ħaġa li huwa Richard Kakija Caruana. U min akkużah ma kellux id-deċenza, l-irġulija bażika li jmur quddiem min akkuża biex dak miskin li ġie akkużat għall-inqas jiddefendi ftit ruħu jgħidu isma' imma di min fejn ivvintajta. Da parti l-inkompetenza grassa li issa ċertifikata bid-dikjarazzjonijiet ta' Carmenu Vella u ta' Joe Mizzi. Aħna qed inġorru l-pis tal-Labor li ħa deċiżjonijiet li għala il-famuża hemm Kastana, tajjeb, u li aħna kellna issa nerġgħu niftħuha, inwelduha mill-ġdid u llum għandna fjur ta' kulleġġ li issa fetaħ biex dawk li tilfu tant minn ħajjithom, li telfilhom tant minn ħajjithom, il-Partit Laburista nkunu aħna li ntulhom lura. Malta għati kollha ċentru ta' suċċess li għadu ma twilidx, imma sa jitwieled fil-qasam ta' digital games. Għati konna f'pajjiżna nukleu ta' 500 ruħ li huma kapaċi huma jiddiżinjaw, jħadmu, iweldu dal-lob kollu.